Fost iċ-ċabċib tal-Eluf ta' Maltin u Għawċin li ħonqu l-padiljun sportiv ta' Raħal Ġdid, il-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela għamel l-ewwel diskors tiegħu bħala mexxej Laburista. Fil-preżenza ta' martu Lydia, bintu Giorgia u l-ġenituri tiegħu George u Margaret, Robert iddedika l-ewwel parti tad-diskors tiegħu favur l-għaqda. Aħna wkoll inħobbukom! Inħobbukom! Inħobbukom mhux biss għaliex minn mument jibes illi għaddejna flimkien fih, mument fejn bkejna flimkien, fejn kellna swit ta' qalb flimkien, mument li l-partit żgur ma kellu xejn jaħti fih. Żgur li intom ma kellkom xejn taħtu fih. Kontu intom li ħriġtuna minnu. Intom! Intom li mill-moment li bdiet il-kampanja l-qoddim tantu rejtu maturità, tantu rejna rispett lejn xulxin, tantu rejna kemm aħna differenti minn ħadd ieħor fil-maturità li lħaqna. Verament gburi bikom, kemm jien gburi bikom. Bl-entużjażmu li urejtu, kulħadd kellu l-kandidat preferit tiegħu, però kollha kellkom xi ħaġa komuni. Tħobbu l-partit. Tħobbu l-partit! Hawnhekk Abela sostna li fi proċess li qasam lil Partit Nazzjonalista min-nofs, il-Partit Laburista ħareġ aktar b'saħħtu minnu Magħqud, aktar minn qatt qabel. Huwa ringrazzja wkoll lid-Deputat Prim Ministru Chris Fern. Tenna li minn dan il-mument ma jridx jisma' aktar bin-nies ta' Robert u n-nies ta' Chris Fern. Millum ħbib tiegħi ma rridx nismi iktar bin-nies ta' Chris u bin-nies ta' Robert. Aħna l-kol tfal tal-partit. Huwa ringrazzja wkoll lil Chris Fern wara li l-ħadd filgħodu għamel kuntatt miegħu u awguralu għal din ir-rebħa. Grazzi speċjali tmur lil ħabib tiegħi Chris, lil Chris Fern. Grazzi Chris tal-kandidatura tiegħek, grazzi tal-ħbiberija tiegħek, dalgħodu verament ħadd pjaċir nitkellmu flimkien, sinċerament apprezzajt l-awguri tiegħu. Fid-diskors tiegħu Abela appella wkoll lil dawk li s'issa għadhom mhux konvinti minnu. Tenna li huwa se jibqa' jiġri warahom sabiex jikkonvinċihom li l-Partit Laburista huwa l-għażla naturali tal-Maltin u l-Għawċin. Inwiegħdkom lil dawk kollha minnkom li sal-lum għadhom mhumiex konvinti minni imma li jemmnu li l-Partit Laburista huwa l-għażla naturali għat-tmexxija ta' dan il-pajjiż li se nibqa' niġri warajkom. Se nibqa' niġri warajkom biex nikkonvinċikom wieħed. Dr. Abela irringrazzja wkoll lis-36 membru tal-Grupp Parlamentari Laburista. Huwa sostna li l-Grupp Parlamentari Laburista huwa wieħed Magħqud u sinċier. Għandna grupp parlamentari, segretarji parlamentari, ministri ta' talent, ta' kapaċitajiet, illi vera għandna x'nirringrazzjawhom tal-ħidma tagħhom. Se niġbdu ħabel wieħed, aħna partit wieħed. Robert Abela sostna wkoll li huwa dmir tagħhom li jżommu lil Partit Laburista Magħqud sabiex bħalma għamel tul dawn l-aħħar 7 snin ikompli jqassam il-ġid lil poplu Malti u Għawċi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.